Kien il-raġun? Għara, jajdu lu s-sekin, għaxi daku għu l-laqam tal-papa tijek. Papa kien il-klienti jidrum, u ma kiexu għati saqsi jom kif jidha t-sokkor, kif nul ħalib, għala ġastu kif kien jisqu mal-counter, mal-bank, biex jgħamlu l-order. Kien jgħamlu mit-tebil l-es, u kien kunu ħafna x-xol, kun ħafna maġġel, għala u jgħu s-sekin. U rigward il-kuljum, il-tabella Crystal Palace għax l-antik kienu jippoġġu is-soldati ta' servizz Ingliżi hawnhekk. U kienu jxorbu dak iż-żmien birra jiġu għall-break. Jiġu għall-break mill-imtarfa minn Belt il-Ġmiel biex ngħidu hekk, bekk qed l-imtarfa, llum ngħidula Belt il-Ġmiel. U jiġu hawnhekk biex jieħdu fil-birra u x'isu. U tant kien hawn soldati dak iż-żmien. Li kienu sam u kienu minn Crystal Palace. U kienu semmew il-ħanuz propju għal dawk in-nies għax tant kienu jiġu klijenti Ingliżi. Li kienu semmew għal dawn is-suport ta' soldati u baqa l-istess isem. Kienu żomm l-istess isem. Kemm ilu għandek il-ħanuz? Jiena u l-papa tiegħi in over 75 years jgħinek. Kien ilu 46. Will 46 u il-papa ma differenza. Ma dem għajna nżommu l-istess ħinijiet u kont. Il-familja kemm ilu ġifieri? Ilu 75. Bħala ħinijiet. Bħala ħinijiet. Tal-ġurnat ġintom famużi għax miftuħin 24 sa kuljum sabat ilu l-ġimgħa. Eżatt. Ara aħna bħala ħinijiet fost il-ġimgħa jsu nagħlqu saħtejn biss. Bejn nofs il-lejl saħtejn. Umbaħt nibqaw miftuħin il-ġurnata kollha. Umbaħt il-weekend mill-ġimgħa s-sibt, mis-sibt għal-ħadd. U fis-sajf mill-ħadd ta' tnejn nżommu 24 hours. Min fejn tagħlimtuha s-sena mali tal-pastizza? Is-sena tal-pastizza għall-ewwel tgħallimna. Umbaħt inti l-ingredjenti tibda tara x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin u dejjem tipperfezzjona li tagħmel l-aħjar tiegħu bija. Din it-tiemu ma' il-kwalità. Eżatt, eżatt. Verjem xie ingredienti biex ma' xalej l-naċinu. Ma' nistax. Jien ta' xnejt, nara s-sess, jien eċ ta' beħ, u nejt naħseb li ta' jibin. Ta' kiex? Aħna, smajna l-ħabbar, għadrejja ħafna. Il-post, għal-istajn sa' fal-beħ. Spiegħalla. Għafimni, u jgħat għal-beħ. Għadin it-tiemu, jgħan għal-lum. Għajjena xini ġifa 46 sena u next year ċali u l-mara jgħafu għolħat għax ilu 35 years għaw li u għazmin naħseb tajjeb għamin għafna zijat ma nix uġni dil-qu ma ta' 60 ta' 60-61 t-fetendi li tibda t-prova la ma għandix tfal boys biex nejtu biex uħdu li għawnek u t-bkijib għala xol għax domanda għedha sabiħa. Imma tittakar li inti la tikber t-il-mistriħ tijak. Jek tbija? Għajib għawnek? Ejbu, nishtiq għalieħ għawnek, kien għalieħek u naħal uħra ħan għamlu kafetterija. Naħal uħra fej? Ma bib ma l-ħanut. Naħmel la kafetterija u jimbijaw baguettes, per eżempju, cakes, u tafintij, pizza, ma nkun ma palanut għaw, nishtiq nħalli xifinu, palanut. Jibqa bl-istess sistema, bl-istess tazza mġol kikri, nħallu l-istess stil kif inhi l-antika. Mbagħad nħallu ħana nagħmlu waħda xejn waħda għal min juhu jiena baguettes jew jiena kejk jew xi toast per eżempju. U kunu jew pizza, u fissa si kun wine bar u għol. Kun partijek u partijek. Imma unna kien ħalluwa għax il-street din is-sistema ta' bejk. Biex kien ġara meta darba, ġew jiprofaw jalqu lek. Ej, vej. Dak iż-żmien ma kenniex il-permess, ma kenniex il-permess ta' 24 hours. Illum għandna permess ta' 24 hours. Ma dak iż-żmien kienet mi kun bi kategori ma mandux permess. U nis, bħaw ġejjien, passot, bħaw ġejjien,
وادت ايدينا نعملوا كيوسك من برا وفان وكنا نبيعوا باستيتسي هوبس سوفت درينكس تي او كافي كل جا دار الكيوسك الناس فرقتن ادا جا الهانوت ادا برا الهانوت ويشتروا او جا الكاروتسي ويشتروا كل شيء تيك اوي باش تهدوا يعني اقعدوا في جا الكاروتسي فرقت لجا الهانوت